Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fih dan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqanna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu medija b'mejjel tajba. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li walla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Galatin. Ħuti, hemm miktub li Abraham kellu żewġ ulied, wieħed mill-irsiera u wieħed mill-ħilsa. Imma dak li ġie mill-irsiera twieled bis-saħħa tal-ġisem, waqt li dak li ġie mill-ħilsa twieled bis-saħħa tal-wegħda. Dan kollu ntqal b'tixbieħa, għax dawn in-nisa ifissru żewġ pattijiet. Wieħed ġej mill-muntanja Sinaj li tilet għal Jasar, din hija Ħagar, iżda Ġerusalemm ta' fuq li omna iħilsa, għax hemm miktub. Ifraħ mara bla awliet li ma tiletx, erfa' leħnek u għajjad bil-ferħ. Int li ma tbatix blu ġieħ il-ħlas, għax il-mara abbandonata huma aktar kotrana minn dawk ta' dik li għandha l-żewġa. Għalhekk ħuti aħna m'għandniex uliet l-irsiera imma uliet il-ħilsa. Kristu ħelisna biex ngħixu ta' nies ħilsa. Żommu sħiħ u terġawx tmiddu onkom għal madmat tal-Jasar. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Flimkien, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun imfaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġnus kollha l-mulej, ola mismewwiet u sebħu. Flimkien ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fil-għoli
u li ħares l-isfel lejn is-smawiet u lejn l-art u li jqajjem mit-trab li msejken u jerfa' mill-miżbla l-fqajjar flimkien ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Illum la twebsux qalbkom, iżda isimgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien meta l-folla tan-nies żdiedet Ġesu qabad u qal: nisel ħażin huwa dan in-nisel, irid sinjal, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Ninwe, hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq is-Sultana ta' Nofsinhar qatt tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannahom għax jiġi mitruf tal-ard biex tisma' l-erf ta' Salamun u araw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaq in-nies ta' Ninwe qed iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u araw li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Nisel ħażin. Dan huwa li jgħid Ġesu hawnhekk fl-Evanġelju skont San Luqa fuq in-nisel illi mhux qed jgħid naturalment għal kulħadd hawnhekk, imma qed jgħid għal nies partikolari. Fl-Evanġelju l-oħra nafu li kienu uħud mill-Fariżej u mill-kittieba illi kienu kontinwament f'polemika miegħu. Imma għaliex jgħidilhom ħażin, il għaliex dan huwa ġudizzju ibes ħafna. Għaliex ħażin? Il għaliex talbu sinjal? Mhux għax xtaqu sinjal, imma xi sinjali kollha li kellhom irrifjutaw. Ġesu qudiemhom għamel diversi mirakli, kien hemm min ma kienx jara u sar jara, kien hemm min ma kienx jisma' u sar jisma', kien hemm min ma kienx jimxi u sar jimxi. U diversi mirakli oħra li għamel Ġesu qudiemhom. U huma websu rasu. Jaraw imma jirrifjutaw. Mhux biss, ftit qabel dan, hawnhekk ftit qabel din il-ġrajja, għandna dik il-ġrajja meta lil Ġesu jgħidulu wara li kien għamel miraklu li hu kien qed jagħmlu bis-saħħa tal-prinċep ta' Xjaten. Mela dawn jew jaraw u jirrifjutaw, jew inkella jinterpretaw ħażin jgħidu li Ġesu qed jagħmel dan bis-saħħa tax-Xitan. Għalhekk nisel ħażin mhux għax vera kienu b'sinċerità qed ifittxu u għadhom ma rawx dak li ma ltaqgħux ma dak li xtaqu, imma x'irrifjutaw. Irrifjutaw il-Ġesu b'kull mezz. U nafu li jekk ikomplu jagħmlu wkoll sal-aħħar. Ġesu hawnhekk isemmi fil-fatt, isemmi żewġ eżempji mit-Testament il-Qadim fejn in-nies taw widen. Isemmi il-Sultana ta' Nofsinhar li ġiet biex tisma' l-erf ta' Salamun. U isemmi in-nies ta' Ninwe illi nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona. U jgħid għaw min huwa aqwa minn Salamun u minn Ġona. Immintom qed jgħidilhom xorta ma tagħtux widen, ma tagħtux każ. U nafu meta jsemmi hawnhekk is-sinjal ta' Ġona
fil-Vanġelu ta' San Mattew spjegat aktar is-sinjal ta' Ġona u li Ġona għamel 3 ijiem fiż-żaq tal-ħuta, dik l-istorja li nafu mit-Testament il-Qadim li hija tixbieħa ta' Ġesu li kellhom joqtluh, jitfnuh, jagħmel 3 ijiem u jqum mbagħad rebbieħ fuq il-mewt. Dak ikun l-aqwa sinjal fost is-sinjali kollha li jagħmel għax il-mirakli l-oħra għamilhom ma' diversi nies. Imma hemmhekk bil-qawwa ta' Alla hu qeleb il-mewt u ħareġ rebbieħ. X'inhu l-messaġġ għalina? L-iktar messaġġ importanti hawnhekk fil-kliem ta' Ġesu huwa biex aħna narfu is-sinjali ta' Ġesu fil-ħajja tagħna u niftħu qalbna għalih, għall-kelma tiegħu u għall-preżenza tiegħu. U ma nagħmlux kif għamlu dawn li f'moħħhom u qalbhom għamlu ostaklu biex ma jagħtux każ ta' dak li qed jgħid Ġesu jew qed jagħmel Ġesu. U li aħna narfu wkoll tal-ikbar sinjal li huwa s-sinjal ta' Ġesu rebbieħ u meta għandna dak is-sinjal għandna kollox aħna għandna l-aqwa illa li aħna mexjin wara Kristu li huwa ħaj għax Kristu li rebaħ il-mewt. Dak li niċċelebraw fil-fatt fl-Ewkaristija, għalhekk l-Ewkaristija għalina hija dan l-isbaħ sinjal għax hija propju l-preżenza reali ta' Ġesu ħaj. Kif ngħidu inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Aw għandna is-sinjal ta' Ġesu rebbieħ. U tajjeb niftakru aħna lek li fil-ħajja tagħna m'għandniex nitmexxew għal sinjali oħra fejna fjena. Nfittxu dawn il-mirakli li jattiraw kultant in-nies. Fuq xi għolja jew fuq xi wiet tajjeb ikollok xi ħadd qed jara ifittxu jattiraw in-nies. Meta aħna għandna l-aqwa sinjal hawnhekk fl-Ewkaristija. Il-ħin li kieku ngħaddu hemm għandna ngħadduħaw quddiem dal-aqwa sinjal ta' Ġesu rebbieħ. Illa li hawnhekk għandna l-aqwa u l-aħjar fl-Ewkaristija. U nitolbu għalhekk il-mulej ejna biex aħna niftħu qalbna dejjem għalik, biex aħna qatt ma nagħmlu ostaklu fil-moħħ u fil-qalb għall-preżenza tiegħek u speċjalment li narfu l-isbaħ sinjali tagħtina fl-Ewkaristija inti l-preżenza ħajja għax inti Ġesu rebbieħ. U issa tal-bit tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li jagħtina dejjem dak li huwa taġit għalina kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li jiftħilna qalbna u moħħna għall-kelma tiegħek u għall-preżenza tiegħek f'ħajjitna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u għal dawk li qegħdin jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'dawk il-pajjiżi fejn hemm il-konflitti u l-ġlied, u għal dawk kollha li huma vittmi tal-mebeda tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-Papa Franġisku għall-isfijiet miġburin miegħu u għan-nies oħra fis-sinodu tal-isfijiet, sinodu li llum huwa miftuħ anke għal persuni oħra bħalissa qed jiltaqa' f'Ruma, nitolbu biex tkun esperjenza sabiħa tal-Knisja u tħalli ħafna ġid nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu mulej tagħtina dejjem l-erf u l-għaqal tiegħek biex fid-deċiżjonijiet tagħna kemm personali kif ukoll fil-komunità u bħala Knisja narfu nimxu dejjem fuq dak li trid int nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
tolbu għal dawk li għaddew l-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti mulej tilqaħħom fi ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum, żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej jittanpu l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisilu l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Għaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġesem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarrat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha.
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, irrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna tubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejn l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. Ħaruf Talla Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Fiċ-ċokontana mulej nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina semmi natura tiegħu ta' Alla bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakkarkom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqa' ordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha s-sena 2025. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskruttura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u d-dati tal-Festiv Malta Għawdex fost l-oħrajn. Din is-sena wkoll għall-ewwel darba jista' jinxtara notebook li jista' jintuża minn sena l-oħra. Biex tordna l-kopja tiegħek, żur il-website knisja.mt/djarju jew ċempel fuq 25906208. Dan mit-2 sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lill-familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna il-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Illum stali napprezzaw ix-xogħol imprezzabbli li tagħmel Fondazzjoni SEF u fil-waqt li qegħdin fuq l-adba tal-ġublew tat-tama. Inħoss li rebranding u x-xogħol li qed jagħmlu u li joħolmu li jagħmlu fiż-żmien li ġej Fondazzjoni SEF qed jagħti tama, qed jagħti sinjal konkret ta' tama lil tant persuni li se jkollhom bżonn jew qed ikollhom bżonn jużaw is-servizzi tagħhom. Fl-isem tal-Missien, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesenna wieqaf magħna, glorja l-Missien, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twieled minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar sitna Marija u qal kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-semawiti taqdis ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejn miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejn miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twieled minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrin la bitna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Obżnata kuljum matina llum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija malej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja għal-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twieled minnek rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrin la bitna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawi titqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżnata kuljum matina llum, aħfrinna dinubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina,
La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan U ammen. glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għaliki smat tal-btana dak li twelet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrin l-għaddu bitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. Ir-raba misteru minn tal-fer, meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-samek da fl-ard. Ħobżnata kuljum għatina llum, aħfrinna dunubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazza mimlija l-mulejmijak, mekent fost in-nisa birek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan U ammen. glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, orina l-inti jomna, għaliki smat tal-btana Ġesu li twilet minnek u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrin l-għaddu bitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. Il-ħames misteru minn tal-fer,
meta Sidna Ġesu Kristu hekk intelef fit-tempju u wara 3 ijiem il-Madonna u San Ġusepp sabbuh jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. خبزنا ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mal-ejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mal-ejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mal-ejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mal-ejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mal-ejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mal-ejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mal-ejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mal-ejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mal-ejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mal-ejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, orina li inti jomna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet minnek rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrin l-adnubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħlewa u ta' matana. Slim għalik li l-ek jinajtu, għalix aħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnidu, aħna li nibku nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija. Tlopalina Qaddisa Malla biex ikun jisfaqilna dak li wedna Kristu. Skont il-femma tal-Papa. Missierna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija mal-ejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irwieħ tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddifuhom. Jistruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Eben Alla fed-dej tad-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzhom Alla. Itlob għalina. Imqazza 17 bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om
bla teba, Itlob għalina. li tisħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rożarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruftalla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddi sommalla biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililla għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marja dejjem Verġni aħna nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu Elena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena kollha l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miek Kristu trawem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja fil-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla ħeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.